Sabiex jiġi indirizzat il-faqar fost it-tfal, il-Ministeru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali nieda benefiċċju ġdid tal-familji li qed jgħixu f'riskju ta' faqar u għandhom it-tfal. Permezz tal-benefiċċju ġdid se jingħataw €400 fuq l-ewwel 3 ulied u €200 fis-sena għal kull wild ieħor. Il-Ministru Marie-Louise Colleiro Preca spjegat li l-benefiċċju ġdid m'għandux jaqsam ma' Children's Allowance għax se jkun marbut ma' għatta kundizzjonijiet fosthom l-attendenza ta' tfal fl-iskola, check-ups tas-saħħa u parteċipazzjoni f'attivitajiet sportivi u kulturali flimkien ma' attenzjoni psikoloġika. Iċ-child supplement hija mirata mhux biex nattakkaw il-faqar temporanjament, imma immirata biex nassiguraw li dawk it-tfal jikbru u jsiru adulti li jistgħu jgħixu b'dinjità u f'well-being adattat. F'każ li l-kundizzjonijiet ma jkunux milħuqa, il-benefiċċju ma jingħatax lill-ġenituri iżda jiġi investit f'kont bankarju f'isem it-tifel jew tifla u jintuża l-edukazzjoni u taħriġ. Se jibbenefikaw koppji li jaħdmu iżda jaqilgħu inqas minn €11,000. Koppji li ma jaħdmux iżda għandhom inqas minn €9,000 f'benefiċċji, ġenituri waħedhom li jaħdmu jaqilgħu inqas minn €9,000 u ġenituri waħedhom li ma jaħdmux u jaqilgħu inqas minn €7,000 f'benefiċċji. Koppji li jaqgħu f'dawn il-kategoriji mhux se jkollhom għalfejn japplikaw għal benefiċċju ġdid għaliex dan se jiġi kkalkolat awtomatikament. Il-Ministru stqarret li f'Malta hawn aktar minn 7,740 ġenitur waħdu bidħul ta' inqas minn €9,000. Dan ifisser li hemm aktar minn 12,400 tifel u tifla illi jgħixu fil-faqar. Hawn 5,116 il-koppja bidħul ta' inqas minn €11,000 b'aktar minn 10,000 tifel u tifla f'dawn il-familji.